Iż-żieda l-għoli tal-ħajja mogħtija s-sena d-dieħla fil-budget se tkun ta' €16 fil-ġimgħa. Il-Ministru tal-Finanzi, l-Ekonomija u l-Investiment Tonio Fenech qal li dan l-ammont inħadem kif jinħadem kull sena bil-mekkaniżmu stabbilit u maqbul bejn il-partijiet kollha. Għal darb'oħra l-anzjani u l-pensjonanti se jieħdu din iż-żieda tal-kola kif inhi magħrufa b'mod sħiħ. Il-budget 2011 jagħti żieda fl-għajnuna supplementari ta' €4.57 fil-ġimgħa għal persuna waħida u għal €8.13 fil-ġimgħa għal koppji miż-żewġin. Din il-miżura se tiswa €800,000 fis-sena. It-test tal-mezzi se jiġi aġġustat biex il-kola ma tneħħix l-għajnuniet li jingħataw permezz ta' benefiċċji soċjali oħra. Dan japplika partikolarment f'każ ta' pensjonanti li minħabba żieda fil-pensjoni li qed jieħduha sħiħa jistgħu jitilfu l-benefiċċji tal-mart. Fil-qasam ta' djar il-Gvern se jagħmel investiment ta' €1,000,000 ieħor fl-iskema tas sussidji tal-kera li minnha qed igawdu aktar minn 1,000 persuna. Se titkompla l-iskema li tagħti għajnuna lil first-time buyers li minnha jgawdu madwar 340 persuna fis-sena. Se jkomplu jiġu żviluppati aktar skemi bilan li aktar persuni jgawdu minnhom. Se tkompli wkoll il-ħidma favur it-tfal u l-familja. Is-sena d-dieħla se titnieda politika nazzjonali favur it-tfal li se tħares b'mod holistiku lejn is-servizzi, il-bżonnijiet u d-drittijiet tat-tfal. Se jiġu allokati €400,000 biex tfal u żgħażagħ li bħalissa ma jistgħux jibbenefikaw mis-servizzi residenzjali jew ta' fostering eżistenti minħabba diffikultajiet partikolari jingħataw alternattiva ġdida f'ambjent ta' familja. Biex ikompli l-investiment f'soċjetà b'saħħitha, il-Gvern se jkompli jassigura li persuni b'diżabilità jkollhom trasport adattat u aċċessibbli. Għalhekk se jispiċċa l-ħlas tal-liċenzja fuq il-vetturi li huma aċċessibbli għal wheelchair. Min barra dan, familja b'aktar minn persuna waħda li tuża siġġu tar-roti se tgawdi mill-eżenzjoni preżenti għal kull persuna, anke meta tixtri vettura waħda li tilqa' wheelchair fiha. Min barra dan, familja b'persuna waħda li tuża siġġu tar-roti se tibbenefika mill-eżenzjoni preżenti anke fuq it-tieni vettura.